L-emendi kostituzzjonali li l-Partit Nazzjonalista ta' Alex Borch ressaq fil-Parlament bl-iskuża tal-ambjent komplew iġibu iżjed kritika ħarxa fil-konfront tiegħu, din id-darba mill-pubbliku in ġenerali. Qatt ta' persuni li wkoll fakru fil-passat infami ta' gvernijiet nazzjonalisti fejn jidħol l-ambjent u l-isfreġġi kollha li wettaq fih, żvogaw ir-rabja tagħhom taħt messaġġi li numru ta' deputati tal-Partit Nazzjonalista tellaw fuq il-paġni ta' Facebook biex jipprovaw ġieħhom war li dawn l-istess emendi li kienu jeħtieġu 2/3 tal-appoġġ fil-Parlament m'għaddewx. Kif ġie rrimarkat fl-aħħar 3 ijiem, dawn l-emendi kienu jpoġġu l-mannara fuq ras qazz ta' delizzi u tradizzjonijiet f'pajjiżna bħal huma l-isports, il-kaċċa u l-festi fl-ibliet u l-irħula. Dan hekk kif kienu jippermettu li kull min jidhirlu li dritt tiegħu għall-ambjent kif qed jiġi mfixkel seta' jiftaħ kawża kostituzzjonali bil-possibilità li l-qorti twaqqaf ħessem kull attività relatata. Wara l-att kbir ta' qdiet u organizzazzjonijiet li ddeskrivew l-emendi bħala perikolużi u ta' teddida fuq kull delizzju jew attività fil-pajjiż, il-ġimgħa l-kritika nfexxet iżjed fost ċittadini komuni. Fost dawn kien hemm dawk li kixfu l-intenzjonijiet mal-inni tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista li wkoll bħal kull sena fi żmien il-budget tipprova taljena l-attenzjoni minn fuq il-ġid li qed jitwettaq minn Gvern Laburista. Kif mistenni l-kummenti tan-nies ikkontradixxew lid-deputati tal-Oppożizzjoni u rreferew għal kif l-emendi vagi proposti minnhom kellhom l-intenzjoni li jħassru dak kollu li aħna rinomati għalih u jagħmel parti mill-wirt tradizzjonali lokali, inkluż il-kaċċa jew il-lob tan-nar fil-festi. Min barrek iżda, u la darba l-iskuża tal-Oppożizzjoni kienet kemm taħraq qalba l-ambjent, kien hemm ruxmata li fakru fl-ipokrizija grassa tal-Partit Nazzjonalista fis-suġġett u meta kien fil-Gvern għamel ħerba sħiħa. Ma setax jonqos li titfakkar id-deċiżjoni skandaluża tal-2006, meta l-Gvern ta' Lawrence Gonzi kien wessa ż-żoni ta' żvilupp u permetta li RTODZ id-daqs tas-siġġiewi tkun tista' tinbena. Kif anke ġie rrimarkat fil-Parlament min-naħa tal-Gvern il-ħamis wara nofsinhar, diversi ċittadini semmew fil-kummenti tagħhom kif il-Partit Nazzjonalista se jibqa' magħruf bħala partit tal-heavy fuel oil, anke wara li bidel il-liġi tal-pajjiż biex jippermetti li tinbena power station f'Dellimara li taħdem bl-aktar fuel li jniġġes fid-dinja. Dan minn barra li r-residenti fin-naħa t'isfel ta' Malta jiftakru l-iskandlu tal-Power Station tal-Marsa li ngħalqet biss minn Gvern Laburista. Iżda l-Partit Nazzjonalista kien tajjeb li titħaddem bla filtri għal 6 xhur sħaħ waqt li kienet timla l-pulmuni tar-residenti bit-trapp iswed.